Irridu ninvestu fil-futur u nsaħħu l-preżent. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt diskussjoni li kellu maż-żgħażagħ fl-Emkast. Hawnhekk huwa spjega bosta proposti mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista anke dawk li joqtu liż-żgħażagħ b'mod dirett fejn saħaq li dawn kollha għandhom lan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dr. Roberta Bela ġie mistoqsi wkoll bosta mistoqsijiet mill-istudenti preżenti fosthom waħda dwar l-istudji vokazzjonali. Fl-Emkast huwa spjega kif dan il-gvern jemmen fix-xogħol tal-id għax kull ma jmur dan qed joffri 20 ta' xogħlijiet ġodda f'pajjiżna u għalhekk jekk jingħata l-fiduċja, Gvern Laburista ġdid se jibqa' jsaħħaħ dan il-qasam fosthom billi jwaqqaf istitut ġdid ta' snajja. Nirrealizzaw dan l-opportunitajiet ġodda f'setturi li sa ftit ta' snin ilu qatt konna noħolmu bihom fil-pajjiż li qed joħolqu tant niċeġ ġodda li fihom nistgħu nimirħu. U nerġa' naċċenna l-importanza tax-xogħol tal-id fid-diversi jekk hux qed nitkellmu l-marittimu, l-avjazzjoni, id-diversi setturi illi għandna bżonn iktar riżorsa umana li teħtieġ it-taħriġ li huwa wieħed speċjalizzat fejn allura aħna hemmhekk ukoll se nkunu qegħdin nibqgħu ninvestu. Il-mexxej Laburista ġie mistoqsi wkoll dwar temi oħra bħas-saħħa sesswali, l-art u l-kultura u anke fuq il-ġurnaliżmu. Hawnhekk huwa qal kif fil-manifest elettorali hemm proposti konkreti li se jkomplu jinċentivaw u jsaħħu dawn l-oqsma. Il-Prim Ministru aċċenna li l-Partit Laburista jemmen fiż-żgħażagħ u għalhekk se jaħdem qatih sabiex isseħħ riforma elettorali oħra li tkun xhieda ta' dan. U rajna meta jkollna l-Parlament taż-żgħażagħ ejduli. Jien dejjem nagħmel dal-kumment meta nagħlqu dak il-Parlament. Ikunu fost l-aqwa seduti li jkollna anke meta tikkumparhom mal-Parlament tradizzjonali. Il-maturità tas-suġġetti u l-maturità tad-diskussjoni li jien nara waqt il-Parlament taż-żgħażagħ huma xi ħaġa li iktar tkompli tikkonvinċini kemm din hija the right way forward ejja ħalli dir-riforma elettorali inwettquha flimkien u din tkun l-aħħar elezzjoni li fiha żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena ma jkunux jistgħu jikkontestaw bħala kandidati. Il-qasam ambjentali ngħata importanza fid-diskussjoni organizzata mill-Kunsill tal-Istudenti fl-Emkast fejn Roberta Bela semma l-investiment propost ta' 700 miljun euro għal aktar spazji miftuħa u ħodor fil-lokalitajiet tagħna. L-istudenti tkellmu wkoll dwar il-proposta li fost l-oħrajn se tara li żgħażagħ jieħdu 10,000 euro f'10 snin sabiex ikunu jistgħu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Intant f'messaġġ pożittiv li wassal fl-għeluq tad-diskussjoni, il-Prim Ministru qal kif il-Partit Laburista se jibqa' jinvesti u jiddialoga maż-żgħażagħ għax huma l-futur ta' Malta flimkien. U rejna fl-aħħar snin u rridu nuru fl-aħħar fis-snin li ġejjin illi iva irridu nibqgħu dak il-moviment li l-iktar riformi importanti fis-soċjetà tagħna mhux talli ma nibżgħux minnhom, talli nkunu aħna katalisti għalihom. Aħna moviment li għandu l-aċċ għal-riformi. U għalhekk nitlobkom biex fis-26 ta' Marzu tisilfuni il-fiduċja tagħkom, ejja ħalli naħdmu flimkien, għandi fiduċja sħiħa fl-abbiltajiet tagħkom, ejja ħalli nkunu aħna flimkien li nibnu l-futur ta' dan il-pajjiż. Għalhekk Malta, għalhekk flimkien, għalhekk il-futur sabiħ, ejja ħalli l-futur ta' dan il-pajjiż niddeterminaw flimkien kollha kemm aħna. Nirringrazzjakom.